wanted to stay. You're here with me now, I don't want you to go. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the light will change us. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason why. السبت الطيب الكل هات ونلقاكم على السبت كيهول هافنا فريت هافنا كورزيتايت هافنا فيريتا وبهافنا صفي ديفا غراتسي لدو كل اللي انت كومنتاو وقول فوق الباج نها سبتك فوق فيسبوك ولا سميت الباج نها نبدا من الاول دو كل اللي سينيتلو فوق الباج نها اللوم عندكم الوبورتونيتال تستاو تربحو ايفا زوج بليتي بشكونو معنا في الدينار دانس تا سبتك اللي هيصير في 16 ديسمبر اللي كتلو كومنتاو مال هافنا وهافنا كومبيتيسيون اللي هم وكل هم الاس ام اس مفتوح اللي هو 506700 يتراو هاونك مكتوب دو كل اللي هتبعتو messaċ illum għandkom l-opportunità tistgħu terbħu żewġ biljetti tal-ajru għalli ma' destinazzjoni tixtieq intom fl-Ewropa, iva, mal-Air Malta, bit-taxxi fuel surcharge kollox inkluż grazzi wkoll il-Hamilton Seville l-Aġenzija Uffiċjali tal-Vjaġġar ta' sibtek. Ġifieri itlu mill-ewwel għax dawk il-biljetti jistgħu jkunu tagħkom u bagħtu messaġġ proprju minnu fih ħalli jkollkom l-opportunità tistgħu terbħu magħna. L-ġimgħa d-dieħla se nħabbru wkoll ir-rebbieħa tal-kompetizzjonijiet ta' Novembru. Għalhekk ħanibda mill-ewwel għax illum għandna programm nimli għandna l-VIP House of the għanna diversi sorprizi, għanna s-sodda ta' sibtek, insomma, dok l-affarijiet ħajbqgħu hemmhekk u aktar, però sa drajtu huna niltaqgħu wkoll ma' ħafna personalitajiet u llum se niltaqgħu ma' dawk illi propju taraw maħda fil-għaxija propju fuq Manuela. Qed nirreferi għal każ ta' Manuela illi magħhom ukoll ħalli niskopru ħafna verità u ħafna sfida u nsu nafuhom ukoll aktar meqrib u għalihom huma ma jafux. Imma għandi sorprizi illi ħanarahom kif qatt ma rajnihom qabel fuq Manuela. Ġifieri immaġinaw x'inhu ġej u sinjuri nibda minn dik in-naħa ħanilqa' magħna lill-personalitajiet illi għandna għandna propju lil Melkim u għandna wkoll Rina, Rina Kamilleri u Melkim Ellul u n-naħa l-oħra għandna lil Fiona Kawki u Ludwig Farrugia li għedja unek maħna għanna l-dirja n-nanna li tamela tal-antipatka għanna il-Klod għanna u koll il-Jennifer u għanna u koll il-Noa pero issa ħanilqa miħaj għanna zewġ postijiet vojta fil-fat daw ħajintlew bżewġ persuni, waħda hija dik li taraw iż-żgħira li ġibdet ukoll ħafna ammirazzjoni magħkom. Qed nirreferi għal Manuela. U flimkien magħha illum għandna waħda mill-best friends tagħha li ħadkom magħna u ħaniskopru ħafna affarijiet dwarha wkoll. Hekk nagħtuhom merba lil Kira u lil Kerry. Issa ħejk hemm għandkom fans, mela Kira u hekk, Kerry hawnhekk kif intom l-ewwel nett. Kollu sew Kira. Tajjeb, tajjeb dik l-qawa. Ħansaqsi l-Rina u kolja, Rina nafa li miex persuna antipatka kif taraw, Rina vera persuna ħelwa. Imma tawk dal-karattru, issaw. Menu, din hija sfida li aċċettajt u qed nħobb jaġirna minnha. Jgħidu lek in-nies imma? Imma insomma, n-nies jafuni ħafna karatteri, ġifieri peress li nieħu sem, jafuni karatteri differenti. Melkim kellna l-mara tiegħu eżatt fil-post li hemm l-ġimgħa l-oħra meta rajna wkoll it-tim tal-Atħobniex. Qed nirreferi għal Elizabeth, illum hawn inti, min jaf x'inhu ġej għalik? Min jaf. Qed tibża jew? Le, s'issa le. Le, Fjona. Jiġi li jrid issa għedi. Fjona ngħidilha proset ħafna untu applaws għaliex Fjona kienet l-ewwel esperjenza tagħha fuq television ta' Jennifer u vera qed tagħmilha tajjeb, eh? Għax-xarta. Insertat viċin tal-karattru tiegħi, allura sajt nagħmilha b'mod iktar naturali. U tfajni kfejk lod illum bejnitkom. ħajkun hemm xi ħaġa, nisfera ma toħroġ fuq sibtek hu. We are colleagues. Qed nirreferi għal Claude u Jennifer. Skont xi sfidi titfgħu. Għadna ma nafx se jiġri wara. Nistennew naraw l-isfidi li għandna llum fil-fatt minn hawn ftit ħanibdew il-logħba tagħna verità u sfida li qed titlaqa tajb magħkom it-telespettaturi personali qamijaj lil Ġożmar ħalli naraw ma' minn ħajmur jiekol illum fl-iklat tajba u kif ukoll id-dar ta' minn ħana naraw illum. Kif aħna offsajt tajjeb. Tajb jiena preparat l għanet għall-kompetizzjoni ta' Facebook tal-Aromet flu hemmhekk. Il-persuna li ħana mill-iklat tajba magħha llum hija
ħatlif Evelyn Saliva La Rosa. Fil-fatt. Waħda mill-imħuħ ta' Manuela. Eżatt. U għalhekk proprju ġibni f'dan il-programm. Nixtiekom nistaqsu lil Evelyn, mistoqsija li tridu intom personali fuq ix-xogħol li tridu intom. U jiena l-mistoqsija waħda mill-mistoqsijiet li ħatamlu intom fuq Facebook se nwassal lilha waqt li kla tajba llum. Ħan nisimgħu ħafna affarijiet esklusivi fosthom il-wilt il-ġdid ta' Evelyn għandha t-tifel tagħha, Jamie. Ħalli nitkellmu daqsxejn kif tlaħħaq mal-ħajja għax għandha ħafna affarijiet. Unħeġġkom ukoll biex tibqgħu magħna l-VIP House rajna għax qed nittjaw l-aħħar biċċiet, Tizzjana Callejja kif tafu ż-żewġet dan is-sajf, ovvjament. Dar ta' Tizzjana Callejja. Għandha d-dar il-ġdida tagħha u ta' raġel tagħha u jien kelli kurżita kif hi d-dar tagħha, ovvjament ir-ranġaj daqsxejn. U mort fid-dar ta' Tizzjana u r-raġel tagħha. Nistennew u naraw mela. U għandhom VIP għandhom dar vera ħelwa u rajt anki l-lifsa tat-tix sibtilha. Ukoll ħalli għalik. Mela, ħafna aktar kurzitajiet minn hawn ftit ieħor. Grazzi Ġosman. Ħalli tkompli tipprepara wkoll. Issa malaj aqdu l-pinna ħanniffirmaw il-kuntratt. Tlaqna bil-kuntratt li ħajfirmaw il-personali tagħna fl-aħħar ngħidu flimkien il-kelma verità. Jina u taħt nifirma li għacċetta da' kollu s-servis il-fuqi u solenament imwijat li se najt il-verita kolla u xejn il-qas mil? Verita. Mil? Verita. Ek mela, jiffirma u ħankum maqom minna u nuftit sekundi uħra kullħat jiffirma u l-kbira du ġej minna u nuftit iħor ibqaw maħna. Lura maħna, grazzi tal-kommenti sbiħat ibatu kem bil-messagġu kem fuq Facebook, ħanibda bil-kompetizzjoni tal-Facebook ta' Bata, itlu fil-paġna sibtek fuq Facebook ġeneralment u hemmhekk issibu wkoll il-kompetizzjoni ta' Bata. Għażlu iż-żarbun li libes jien illum fattu għaf boots, et tarawħ, għazu zarbu li besin il-lum, u xaħat minnkom serbaħ zarbu għall-għazla tijaw, grazzi l-bata, il-rebbi għan bat jitħabru il-ġimaddiħla fuq il-Facebook, għan bat għan ħabru għom il-ġimaddiħla u koll bħallum ġima propju għonek, waqt sibtek, għalek għan ibdew minnu fiħ. Il-lob tagħna hemm ukoll kompetizzjonata ta' karpiża. Idlu fuq il-Facebook issibu l-istampa ta' Penelope Cruz fuq il-paġna tiegħek fuq Facebook u hemmhekk għamlu like għal fiħakkom illi tirbħu il-basket ta' Penelope Cruz grazzi l-karpiża u xaħat minnkom ukoll il-ġimgħa nħabbru r-rebbieħa. Mela, ħanibdew verità jew sfida ħatibda ovvjament Rina, in-nanna Dirjana li qiegħda ħdejja hawnhekk u fil-fatt inti tittagħti l-sfida lil min se jiġi issa. Ħa naraw il-lob tal-kamera stana u d-direttur li minn ħajażel tlaqna. Jibda suspans, ma l-atturi ħbib tagħna u min se jintażel jew se tintażel bħala l-ewwel sfida. Waqt sibtek tal-lum speċjali Manuela. Ludwik! Proset! Ludwik huwa l-ewwel persuna tħobhom l-sfidi Ludwik inti? Ija ta'. Ejja, proset. Mela, ħanibdew l-ewwel sfida għal Ludwik. Ħaniftaħilek. Ħaj ma ħej. Ħajdilu. Mela, għamel 10 push-ups jew 10 sit-ups. Oh, all right. Oh, miski, inti għek. No. Tu sif l-eżerċizzju għek, vera? Kull-jum? Kull-jum. Għatti li bot sarkastiku, jisa. Le, vera, orrajt, le, basta. Mela, għandek il-ħin, t-tamelax, mela, da. Għawek. Xħata għaj push-ups, jew? Push-ups. Sit-ups, push-ups. Push-ups. Orrajt, mela, fjona, t-ġiħdeja għalli t-tara kuxa t-jemelom sewa, xinti naf li tu sif u koll. Mela, tlaqna. Fidejk, għawek, għawek. Mela, ħatibda l-ewel sfida għal Ludwik. Tlaqna. Dejna, ejja, gwida, gwida. Ejja, fija, jidder, ejja. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, proset! Tajjeb għamiltom, tajjeb. Mela! Derfix li xar. Irraġġa xarek, għartli. Poskom, xtaqt insaqsikom. Ikolli najdilkom min jieħu l-iktar żbalji waqt il-filming. X'tajdu li? X'tajd li kira? M'għandix idea. Imma jieħdu żbalji hekk għax inti tkun fil-filming ħafna. Naħseb meta nkun fix-xeni jiena naħseb li l-iktar li nieħu żbalji. Taħseb? Ma nafx. Nanna qalt lek mhux veret tara ħaset tabbeż għal jiena. Jien ikolli ħafna tongue twisters. Edda. Għax ma tkunx kliem li tuża, allura ma jdullekx irsienek. Ludwik ma tkellimx.
jina nagħmel ħafna żbalji kieku. Vera? Jina personali nitħaqil ħin kollu, fimt? Sa presti jkolli karattri jew ta' kattiva lo dejjem inkun bin-nervi, jew inkella nkun jew scripts twal. Allura dejjem neħel. Jina sfortunatament sirt ninsa ħafna. Allura ħaġa li sirt inġor miegħi fil-but huwa roll tape. Biex nwaħħal l-iskript ma' Sidder Ludwig meta nkun miegħu. Kif iridi? Twaħħal l-iskript ma' Sidder kif ikun ħdejk u toqgħod tagħmel? Dik ninsa xi linja ma jerġax nibdew. Idea tajba, proser. Ludwig għandu Sidder miftuħ, allura għandi fejn waħħal ġiex paġni. Fil-fatt li ħanajdilkom li ħanajdilkom għax antiċipajtuni, ħankunu nafu min jieħu l-iktar żbalji għax aħna l-filmati tagħkom waqt il-filming bil-għol ftit ieħor sejrin niskopru l-iżbalji tal-atturi tagħna għandna l-bloopers u ħanara wkoll anki min jifajt f'daqqa, min ma jkunx jista' jitkellma mbattaq biżlu, dan kollu waqt min anka jeħillu l-sienu għad-direttura, ġifieri dan kollu ftit ieħor. X'għad insaqsi l-Keri inti waħda mill-ikbar ħabib li għandha Manuela, li għandha Kira hawnhekk. Meta tara fuq television bħala dal-ħadd hekk kif tkun? X'ħabib għandi. Hekk tajt, eh? Isa ħej. Imma ġili ġilittu jew. Ma naħsibx. Tara proset, keep it up. X'i tajt fuqħabba tiegħek? Minn dejjem kienet hemm għalija u minn dejjem konna qisna squad kbir u minn dejjem kienet hemm għalija u dejjem kon niftaħ qalbi miegħi ġifieri magħha, skużani, ġifieri ħabba tajba ħafna. Tajjeb, hej, aħna nawguralkom tibqgħu hekk għandna wkoll aktar ħbieb tagħkom hawn fl-udjenza. Ħankomplu l-logħba verità u sfida din id-darba ħajkun Melkim illi ħajat il-verità u l-isfida lil min ħanaraw. Tlaqna. Min se jieħu l-verità jew sfida fakarkom li issa għandkom iċ-ċans kelli tajt l-ikbar ħabiba ta' Kira jew Kira min jaf. Jew fakarkom li issa għandkom iċ-ċans li tażlu jew inkella Rina min-nanna Tirjana jew jista' jkun jerġa' jieħdu Jennifer Fiona ħadd ieħu l-verità jew sfida nitolbok tażel x'tixtieq biex jogħġbok mill-menu tagħna. Verità jew sfida? Verità. Ok. Mela għazlet illi kolla il-verita. Ops. L-aktar darba li domt ma tinħasel. Kem domt u għalfejn? Tletin. Camping. Vera, vera, mort camping. Għalfejn? Fatt kont ħriġt minn wara l-festival xahar daqshekk bil-makeup bqajt sejra dritt camping, għax ma kienx hemm fejn tinħaseb. U għamilt li t-tim ma tinħasibx. Ifimni, ma s-sanajt maħsibx komplet, ma x-tiddellek. Iprofa t-tiddellek naqra. Imma b'xi mod għaddit, meta mort id-dar naħseb għamilt sija għaddejja bl-ilma fuq iħalli. Onesta, proset. Mela, aħna d-nilkom nsaħulkom iktar bis-suspans, ħankomplu verita u sfidu mnaw ftit juħar maħbib taħna, manna l-aktar sfidi u aktar verita. Jaff, il-verita jkun uktar ħarxim mill-sfidi, ġifiri nistenna u naraw x'jażlu, però issa ħana ddu għall-ewwel filmat illi għandna, illi ħana raw dawk il-famużi bloopers u ħana raw min jieħu l-iktar żbalji u x'isir minn wara l-kwinti ta' Manuela tlaqna. Imma ma tliftix. Sorry, ma nsejtu dan. Imma ma tliftux, jew tliftix. Taf x'naf. Le, ħajdik l-aħħar biċċa tal-lajn. Ah, eżatt. Konna xahar għall-bot minn diżastru. Le, ħajġaw. Ħajdi ċemp. U jenna għaxin il-problema ħanter u rasa. X'għamilt l-għal-mama, pa? Taf kemm. La, għasjen ma fimt li nifsi. Għasjen ma sefolent. Klodet. Ma tanċ tħaħ. Sa taħfir li. Le, mort li beslu. Għamilt li. Ejja, nitkellem għal sa tsejjerek. Mhux aħjar tmur kest il-homework ħalli xi niġi l-papa nkun nistgħu noħorġu kif temna. Taf kemm hu diffiċli għalih biex. Taf kemm hu diffiċli għalih biex noħorġu jiġi ftit id-da. Ħallek m'hemm xi darba ta' issa rridhom. Ejja, tieni flus ħalli nkompli nixtri. Bil-flus ħanti kina mhux ħatibni xejn, eh? U ħalli. U jien iddeċidejt li ħanibda ntik xi ħaġa fix-xahar. Biex.
tal-let. Jina li l-ek sentjati. Mur l-estin l-te. U di d-darba t-tamil għacċerta. U di d-darba għana l-ċerta. Mura mill l-te. U di d-darba t-t. Mur l-estin l-te. U di d-darba. Il-santa. Naħseb li jintu għommu għadkom ma fimtux. Illi jek inkeċi komin, istiburħu kofta f-satri. Naħseb li jintu għommu għadkom ma fimtux. Li jek inkeċi komin, istiburħu kof nofstitri. Nofstitri. Illum għandek li li. Issa, jista jieġi għada. Naħseb. Dik raġun t-rabbim jiej. Imma xej. Taw laffariet ma jisirux, simu. Għalissa għandi għabti t-najt il-mister bi faċċa bil-pulizija. Imma xej! Ta' l-affarijiet ma jisirux, Simon! Għandi għabti t-inċep il-mister Briffa u jgħid iġemp il-pulizija. L-atteġġament tiegħek meta tkun mert ikun differenti. L-atteġġament tiegħek irid ikun differenti. Arġa, sorry. Le, we hug too early. Għamlek ek, għamlek raġun, skużani. Issa se taħfej li bil-levi. Bil-levi, s-sidi. Biex niftakara, għabbal. Bil-levi. Ajma, proset, proset. L-oħrajn maħlistuwiċ, fadal niktar xnaraw minna u nufti tiħor u fadal ħaf niktar zballi ta' daw l-atturi u kol ta' Manuela. Mela, ħan nisima wissa minn għandkom l-iktar moment imbarazzanti fħajjitkom. ħan nibda minn Fjona. ċitaj, li Fjona? Gwell, l-iktar moment imbarazzanti kont msifra u jina dajem nibza li jisru li xaħġa minn basket vera u edha bil-basket jgħat taħt idejja u kelli l-passaport fiħu l-flus u kollox. U ġiħa bibtana u fettillu misli naqra l-basket biex iċċajta, ġviri ġibidli il-wahda mal-flaps tal-basket. U dort fuq u tajtu xeba. Minar ma ndunajt, ġviri mux jtni realizza li dan u għahab bibtana. U sakke minna ndunajt, kellu jgħajt li minn kilmi jgħaj, għalli iqaf, għalli mela ma xett nduna minu. U waqaft u ġamjajt, imma f-mokki kelli xaħatet jisraq l-basket. Ġviri. Toħod attenti xċajt għamlu dik, importanti. Jina bie nibza li jisru li xaħġa, dik vera. Ludwig? Għadni, naħseb ta. Naqbisni għal issaqbisni għal. Kira? L-istess. Għadkom għed taħsbu? Ejja, għadni jitko. Għandi moment imbarazzanti ħafna ma. Għaxej, għaxej. Kienti felli, kont nifanzjaħ. U konna ġo ristorant. U jina tħalt il-bathroom. U ġi fitxni u sabni ġo il-bathroom. Fetaħli il-bib tal-bathroom. U sabek fil-bathroom. Kif daħal fil-bathroom da? Għax il-bib ta' da' restorant. Mo bedi xina l-għasja. Issa hej. Umbarazzajt ruħek, eh? ħafna domt jisu ġimajk. Naħseb, imma dak. L-ideja ta' ġo moħħi ma bdew itiru dak il-ħin. U spiċajt dak il-ħin ma nkellmux. U ġe, għax kon nifanzja ħifem. Ah, dak nifanzja? Le. Ejsa, jgħadra. Rina? Ma nistax niftakar ta' ma nafx. Ma tkomx Melkim? Jandi ħafna kiku. Nidħol għalihom, jina imbatna qabel gass. All right. Allora ħafna drabi għandhom x'jaqsmu mal, you know. U fost il-ħafna misħabs li kelli meta kont naqriżar. Kien hemm kont għandi kemm ġej wara ikla, kelli qalti tnaqdaq xi essikkat, u kien hemm playing field, u kien hemm titfajla li rrid nimpressjona u ddiġrejt li nagħmel stunt fuq il-climbing frame, fuq il-monkey bars. U l-istant għamiltu, imma il-ġisem ma felaħx u faqqa wahda minn dawk it-twal, literalment ġiġ pulsir il-bok minn wicċa. U tajba. U dak il-ħin biex ninġabar, għat, sort of, smajta, għat iċċed il-ħoss li għamlet dil-barja. Jess, dik dik nibqa niftakara. Ma biex dubju fuq dik. Mela, Kerri, għandek xi moment forsi jiflimkien ukoll makira forsi? Le, mhux makira dil-darba. Konta dal-iskola. U mort il-toilet, imbagħad jienu sejra. Lura fil-klassi tħallġu klassi boħra u thank God mandu naħadd.
ما داك الحين او لايك اك دي مش كلاسيتي اي وحسيتك براي داك الحين براس هايتاش اتفالي سك مش كلا تافهم او اكو تخصوك طيب ملا لودفيك مالاي واحدة من الحفنة متى كنت عادنا نهدم جون لوكاندي كنت ات نايت دربا منهم كم كان لفورس 19 و جو الرايفل ستارت وجو انسان ما جو بالتاكسي كانوا يدرو برانين وقت ترى داو شفاري داو دالهين جو اش خنق بات نبدا لودت قلت لي عندك شي بروبليما مستر كلمتني لورا بالمالتي Switchat il lavoro. Dik ti toqgħod attenti. Taħsibhom barra lejn. Ma kont għadni żgħir. Kont għadni nibda. Fim tiġri mbagħad minn dak il-lem. Mela, aħna li ħanamlu rina ma ftakritx xu għaltilna. Ma jimporta xi ma ħadd. Forsi kelli tant kelli forsi ma nafx. Imma ħadd ivvota xorta nan. Mela, għaliex ħadd ivvota issa għall-iktar moment imbarazzanti li joġobkom mill-ħbib tagħkom għalhekk tlaqna bil-voti għandkom il-whiteboard u l-persuna tal-iktar moment imbarazzanti tal-ħabib jew ħabiba tagħkom tal-kollega tagħkom hekk li għandna waqt sibtek. Ħanaraw min serbaħ għax ħadinkom li ħajkun l-iktar votat serbaħ il-footback. Okej, ħanibdew min Rina, tlaqna minn Rina. Malcolm. Dawruha, mela Rina votat il-Malcolm. Tajjeb. Għadawek. Malcolm vota lil. Zommom għal iħdu l-count. Kira. Kira, zommomek. Kira. Kira, mandiġ dubju li kari votat il-Kira. Il-Malcolm. Il-Malcolm. Ludwig. Il-Kira. Kira. Jena għanirba. U l-Malcolm. Mela rebħet Kira, proset u Kira għandek il-footpack. Mimli jikel, grazzi lil-James Caterers. Alright, aħna ħantuk il-footpack hemmhekk li qed tara. Grazzi ħafna l-James Caterers li qed jagħti wkoll dawn ir-rigali minn ħina l-ieħor. Ħanilagħbu malajr il-logħba tal-abwana trattorija del nonno ħdejja hawnhekk f'idejja anzi ħaqqasmilkom il-menu. Ħajkolkom minuta ċans biex terġgħu tużaw ukoll il-whiteboard u tidu tikbu żewġ platti illi fihom l-ingredjent iż-żebbuġ. L-olifs, hemm ħafna platti li fihom hekk, però id-direttur tagħna għażel biż żewġ platti. Ħana raw minn seqta dawk iż-żewġ platti li għażel id-direttur. Il-minuta titla' issa, tlaqna bil-minuta, preparaw u sibuli dawk iż-żewġ platti li fihom iż-żebbuġ mill-menu li għandkom hemmhekk tal-abwana trattorija del nonno u xi ħadd minnkom ukoll se jerbaħ ikla min se jnexxielu jsib dawk iż-żewġ platti. Jekk jistgħu tjagħmilkom sinjal iktbu naqra hekk naqa' kbir. Għax minn faċċata ma tantċaraw u jiena mhux inqas ġifieri. Għaddejjin fadal 38 sekonda, kulħadd jikteb Malcolm idawwar, importanti. Importanti li tħawdu u taraw għaliex iż-żebbuġ jinstab f'ħafna platti, jekk taraw sew fil-antipasto, fl-starter, fil-pizza, fil-pasta. U x'hekk iż-żebbuġ jinstab f'ħafna. Mela, fadal l-aħħar 17 sekonda minn li tikompli. Ħaffef żgħira, żewġ platti. Fadal l-aħħar 12, tnejn tikteb żewġ platti, iva, żewġ platti, żewġ platti. Inti ktibt hemmhekk. Wara turiex għal issa ħalli ma joħdux aqrawhom lex mhux qed nara taħt. Tlieta, tnejn, wieħed, żero! Skada l-ħin ħa nibda minn Rina u Rina qalt li. Bruxketta. Mhux Malcolm, għax Malcolm ħallejt hemm. Lili ħallejt hemmhekk. Sta tħassara. Alright. Mela, bruxketta. Bruxketta. U la focaccia del nonno. Zomma hekk, Malcolm. Bruschetta xogħol waħda u mozzarella di bufala salad. Mela, bruschetta u mozzarella di bufala salad, zomma? Mozzarella di bufala salad u house bruschetta. Tajjeb, din naħa? Jiena sfortunatament il-ħaq tagħmilt waħda. Waħda m'hemmx tagħmel inti? Jiena l-octopus u l-penne. L-octopus u l-penne biex? Bl-olives. Di quattro pomodori. La focaccia del nonno fried octopus and garlic. Mela, dawruhom sew ħalli naraw fil-fatt id-direttur tagħna għażel la focaccia del nonno u fried octopus and garlic. Allura terba' hawnhekk Fiona Jennifer rebħet l-ikla grazzi l-abwana trattorija del nonno. Proset, mela, aktar lob, minn għonu ftit ieħor, aktar rigali, aktar verità u aktar sfidi. F'qgħu magħna nkunkom dal-waqt f'qgħu hemm.
Nkomplu dal-waqt aktar veritaja u sfida. Tinsewx tibatu dak il-messaġġ biex tirbħu żewġ biletti tal-ajru mal-linja tal Air Malta grazzi l-Hamilton Travel. Alright, komplu batu il-messaġġi. Ħdej għandil il-Melkim u se nilagħbu l-logħba tal-Pizza Petrus. U ekku Melkim li ħanamlu għandil pizza trid taqtam għal żewġ ingredjenti illi fiha l-pizza. Alright, għadna naħmuha issa. Taħraq, taħraq, jien għandi hawnhekk in-napkin. Okej, preparat? Mela, il-ħin jitlaq issa għaliex għandek minuta ċans. Mela, tlaq il-ħin. Okej, mela ħalli nuħu l-pizza bil-mod. Niftaħ ħalqek. Okej, alright. Dan huwa l-iktar moment. Bil-mod, bil-mod, ma jimpurtax billi twaqqa' naqra. Mela. Tiċċibitx oħra nistgħu intuk ukoll, ta'? Mela, tqiq u tadam. Ej, obżor għalik. Ma tlixx inti. Le, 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 li fija bħala toppings. Right? Li fija il-fuq. Mela. L-ġina u t-tadam. Ejja x'fadalek 30 sekondi. Parti t-tadam xorta. Basal. Għaxan naqgħu ma tfajtniex. Basal fija, eħe. Għax il-basal ta' mejn biss issa. Eħe. Forsi biċċ oħra. Fejn? Ċoħra, eħe, tara, ħoġbu l-affarijaw. Bil-mod, bil-mod. Mela, xi ħaġa tkun taħraq. U bżar. Bżar? Red, red pepper, nasa. Red u? U apart il-basal, ovvijament. Basal, eħe. U ċili, għam ċili. U għarret fija ċili, u kol proset fija bżar aħdar fija u kol. Il-laħan fil-fat, sa t-neħħi jissa, kienet il-pizza. Tit il-nepkina u nekked il-pizza bil-mod messikana. Għarret, u nesċilek t-irbaħ ta' dilaq smuħa bejnietkom. Għarret, ma' s-soltu. Grazzi ħafna. Il-pizza Petrus, ħantu il-ek par-baked, għazel il-pizza tijak. Mela, għandek kapriċoza, kostagjoni, marinar għandek il-messikana. Messikana. Messikana, t-tukol. Għarret, tajjeb, mela, għahna t-tu il-ek par-baked, u batamela id-dar tijak. Tajjeb, mela, proses il-Melkim. L-oħra, ħankomplu għaddejjin fil-faddin id-darba imis lil-Kerry illi tagħti l-isfida jew il-verità lil-min tlaqna ħa naraw. Il-fakarkom li minn ftit ieħor se naraw aktar filmati tal-bloopers tal-iżbalji tal-ħbib tagħna ta' Manuela. Ovvjament nażel il-kira. Inti mad-direttur ma nafx minn ħajja għażel. Forsi jerġa' jiġi Ludwik. Kollox hu possibbli waqt il-logħba verità jew sfida li veret nieħdu gost nagħmlu minn ġimgħa l-ġimgħa. U ntażlet kira l-istint naturali qed tara. Id-direttur ħasibha bħalek mela. Issa, x'ħal għażlu? Tweġeb verità jew tagħmel sfida? L-ewwel għattinna li l-verità hija aktar ħarxa mid-dejjem. Le, le, ma tlek xejjien. Għattinna forsi, allura nażel it-trut. Verita, ħataze, ma triċ sfida, għamel sfida, u għajja għamel sfida. Għamel sfida. Eh? Sfida. X'taħsbu li tagħmel, ejja? Ma naf. Sfida. X'ha tagħmel? Sfida. Mela, l-sfida qiegħda f'idejk, Kerry, aqrala l-sfida li għandha proprju kira. Min jaf issek mhux wara di dal-programm, ħadd tiġi ma tkellimniex iktar. Għandek minuta ċans biex tikkonvinċi lin-nies jixtru il-flok li għandek fuqek issa isek qed tagħmel teleshopping. Proset taf kif! Uwejja, ikon ħafna fuq TVM dok li għamlu jibijaw hekk jiru ħweġ sinta dek dat-top, tittu li ħodidhom biex jixtru jixtru hinnis. Alright? Għandek minuta. Għajdilhom biex xi magħmul, tihom prezz tajjeb. Ma nafx biex xi magħmul. U għajdilhom iċemplu issa, okej? Ħares le, mara, tlaqna. Mela hawnhekk għandi top hemm magħmul kollu mill-idejn, huwa magħmul minn nisa Maltin, huwa uniku ħafna għall-Maltin tagħna. Huwa made out of cotton. Il-prezz huwa varja bej sizes, għandek qisu 15 euro. Għalija huwa unika uniku skużawni ħafna. Huwa ta' kwalità tajba ħafna. Intu applaws! Ekku mhux għalija mela! Grazzi l-kira! Aħna ħalli ħanaddu għal dal-messaġġ pubbliċitarju, ħalli nkunu magħkom minnaw 30 sekondi oħra, minnaw u 120 sekondi oħra, bqgħu magħna.
Lura Mara, infakkarkom, min jidħol fuq Facebook ta' Siftek, għandkom ċans tirbħu żewġ biljetti biex kunu Mara fid-dinner dance ta' Siftek li se jsir fis-16 ta' Deċembru ġewwa Nigret. All right, itlu, għax għandkom l-opportunità tal-ġimgħa din ħabru rebbieħa biex kunu Mara fid-dinner dance tnejn minnkom li tagħmlu like u tikkummentaw. Infakkarkom ukoll f'aktar kompetizzjonijiet fosthom ukoll il-kompetizzjoni grazzi lill-SBL Christmas Word by SBL se tkun tagħkom kull ma tgħu tagħmlu, itlu fil-paġna Siftek fuq Facebook, għamlu like. U share u kommentaw għal fiħakkom illi tirbħu propju dak il-villaġġ tal-miliet u dil kompetizzjoni għamalna wkoll daw żminijiet u dal-waqt ħablu rebbieħa ġifieri itlu kummentaw grazzi Christmas World by SBL li semmejna Christmas World aħna mill-ġimgħa d-dieħla se jkollna wkoll atmosfera tal-miliet. Apparti minnek ukoll hemm il-kompetizzjoni fuq il-paġna tagħna fuq Facebook dik tal-abbuana trattorija del nonno itlu għamlu like issibu l-menu, għażlu l-platt favorit tagħkom il-menu u xi ħadd minnkom ukoll jista' jerbaħ il-platt favorit tiegħu li jkun għażelu mill-abbuana trattorija del nonno permezz tal-paġna ta' Siftek fuq Facebook. Issa, moħkom hemm ħaniltaqgħu naħalata l-istudio għand il-Dr. Frank illi ħaniltaqgħu miegħu u moħkom għal dak kollu li qed jgħid x'qed isir. Insomma, ara u naqra. Fidejk Dr. Frank. Grazzi Ryan tal-istedina. Illum ħanitkellmu fuq suġġett li jismu Ultera jew ħajfu li jfisser High Frequency Ultrasound. Dan huwa metodu kif inti tgħin il-ġilda tinġibed u ma tkomplix titpaħpaħ. Huwa metodu li ilu jintuża għal dan l-aħħar 10 snin li għandu l-approval tal-FDA u jgħin ħafna biex speċjalment flon u mal-ġo jagħmel aktar definition. Dan huwa metodu li dan l-aħħar qed jintuża biex tbijat milli jkun hemm bżonn facelift. Kif naraw fi slide jgħin ukoll biex l-għajnejn jitelgħu il fuq. Minn flok tuża l-Botox tista' tagħmel l-Ultera biex il-braw ikolla lift. U metodu li mandek bżonn xejn injections, daqsxejn gel, probe u din tagħti l-ultrasound taħt il-ġilda bejn millimetru u 4 millimetri u dan jgħin biex jistimula il-kollagen u il-kollagen jgħin biex il-ġilda tinġibed il-fuq. Ħafna drabi dan huwa metodu li jitħallat ma' metodu oħrajn, pereżempju bħal Fraxel CO2 laser jew l-RF microneedling li inti tistimula il-kollagen fuq tliet bnadi tal-ġilda, allura ovvjament l-effett ikun aħjar. Jistgħu wkoll fl-istess serata jitħallat mal-fillers u mal-botox, ġifieri huwa metodu fejn dan jgħin biex dak li jkun ma jkollux bżonn jagħmel facelift. Grazie Dr. Frank, ħansaqsi mistoqsija lil Ludwig. Taf tajdli, x-personalità kien hemm fuq l-ingravata ta' Dr. Frank? Le, naf li kien hemm change, u naf li kien bla xar bħali, imma nafx minnu. Għaw xi ħadd għandu idea? Mhux Mickey Mouse, le? Le. Jekk ngħidilkom illi kellu x'jaqsam mal-Amerika. Trump? Il-White House. Personalità malaj? Personalità. White House? Obama. Obama, proset Rina! Għatata Rina! Kim Barack Obama, l-ex president tal-Istati Uniti tal-Amerika, mara fejn l-ingravata, qed naraw għalhekk qed ikom għodu attenti ħalli taraw miqrib hemmu. Fil-fatt, Rina għandek il-food pack, grazzi l-James Caterers li huwa tiegħek. Il-food pack mimlikel, grazzi ħafna lill-James Caterers u għandek l-opportunità issa li tagħti food pack ukoll lil xi ħadd minn dawn li hawnhekk il-min tażel. Lil-Fjona, ej saħej, proset. Fjona għanda food pack ukoll, grazzi lil-James Caterers, qed tara tal-issawtek waqt il-filmik, tagħtek il-food pack. Imma waqt il-linji, għax meta ma nkunux qed ngħidu l-linji ma sawatnix. Ejja, dejjax għandek logħba oħra, inti ħalrabu l-logħba tal-każa mija flimkien ma' Fjona u ma' Jennifer. Ejja law, għaliex li ħanamlu wa dan, inti tħares hawnhekk, intu għandkom il-prodotti, joħorġuhom, għaliex kulħadd għandu il-prodotti propju taħt il-podiums, inti kull ma tittamel tażel minn flokok ħajkun hemm ġożma rilab. Truna l-prodotti u tittaqgħad par. Jekk taqgħad par għandek il-prodotti każamija tal-ħasin. All right? Mela, preparata, għandek ċans ta' minuta, għajdhom li bil-mod il-minuta titlaq propju issa tlaqna. Meħa nibdew? Kira. Kira, mela Kira, orina x'għandek. Għandna hemmhekk il-tolji polvere, urina sew, tolji polvere każamija inti
مي عندو البار فورسي بالو دان؟ ملكم ملكم؟ تولي بولفر بروسي تقات البار كومبلي فورسي ينا شنا نقضو شها جوهرة جوزمار؟ ما جوزمار و جوزمار عندو الانتي سيبتيك ديزنفكتد و ايش فيرا داك البرودوت اللي عندو جوزمار؟ لودفيك لودفيك انا راو تا لودفيك شاندو داك هو فريشنر لير فريشنر اوكي برو قعدت البار جبنا نستقف هونك شورتا طيب باش نحن كونترينا برو قعدت ما قعدت البار هو اللي عندك البرودوت شورتا طيب عملت ام بلاي من الاول ما رايتهم شو زقو لا عشان ما تفرق تفهم برو قعدت شيلا جراتسي عندك البرودوت كذا مية ملا هنكمبلو قديين باللعبة تاعنا فيريتا يو سفيدا U din id-darba fil-fatt imissa Kira li tagħti l-verità jew sfida lil min jagħżel id-direttur tagħna tlaqna. Titlaq il-mużika ta' suspans u ftit sekondi oħra ħanna naraw ukoll aktar żballi tal-atturi ta' Manuela. U kif ukoll? Għandna ħafna sorpriżi. U jmiss imiss lil Kira ħattija lil Melkim! Proset! Melkim, xħatazel, verita jew sfida? We go, sfida. Sfida! Top ti sfida anti? Għazel persuna mill-udjenza li għandha l-kalzettin. Xodomla u il-bisom inti sal-axħar tal-programm. Tista' tieħu hawnhekk ukoll jekk trid, tara tilaq mill-ewwel tista' tieħu xi ħadd minnhom. L-udjenza. Imma tngħidlek jien hu xi ħadd minnhom. Alright, imza. Għax għalek, mela! Ejjew, law ġibu, ħan ġibu żew siġġiet, mela, ħan ħanarmaw kol, le. Eh, tajba di, tajba, waħda law, ħanaraw exchange ta' kalzetti. Issa nispera, nispera, memxie toqba fil-kalzetti, nisperaw illi daw mu mux it-ti, pero ħan ġibu l-atmosfer, ara xieħlew, bl-stripes, inti suwet, il-bisom, mela, diġan eżar kalzetti, għanna siġġiet, għanek ma jimportax, daħluwom, mela, ħalli tfoġġu fuq siġġu, ħabbidlu l-kalzetti ta' xurxin, ok? Memx minuta ċans, għax ovvijament, meta tbidlhom, bidlhom. Ej, u law, u tibqaw sal-axħar, tlaqna, tlaqna, poġġu, titlaq il-mużika, mela, Ludwik hawnhekk. Ok? Mela, ħajkolla isu pleter bħalissa, dik imnaqra pleter hawnhekk. U x'vera. Mela, il-kalzetti exchange of socks. Il-bidla tal-kalzetti sal-axħar tal-programm. Nix xaħġa. Ekku, ekku, malajr, malajr. Minix kontent laqqas. Ilbsu waħdeja, waħda. Bidlu kalzetta waħda. Fir-kas, min għandu OCD? Intiħat, intiħendu. Tista' OCD, sħara għandi. Tista' dawara fir-kas, ta? Ejja, isman, ejja, tiħ il-kalzetta, malaj, ħallin komplu, għax il-ħin għaddej, u għan komplu għaddej jimbak tal-verita jew sfida. Alright. Ġurnata bija, kol. Le! Mela, ħaffu! Kemm għandek si eksa? Il-bisa fuq l-oħra! Ejja, il-bisa hekk! Il-bista, hekk le tit il-bisa, bil-mota xwali kollox. Il-bisa, moment ta' suspans, tlaqna marhom bidlu l-kalzetta xulxin, proset Ludwik, illa xilu jele, plow CD tiegħu! Proset! Poskom! Ħaffin, għodu hekk, ħankomplu għaliex fil-fatt dal-waqt ħan nilagħbu l-aħħar logħba. Pero, imiss, issa li naraw aktar bloopers, ħan naraw il-filmat propji ta' aktar zbalji illi għandhom il-bib tagħna tlaqna. Isma, il-flus tista' tagħtini, ma tiġ. Il-flus tista' tagħtini. Isma, il-flus tista' tagħtini. Tagħtini. Aħja għalek. Senna, di, poddim. Jimma, xgosti u tkun għanti fatka. Xgosti u tkun fuq dal-wheelchair. Like
possible to murder someone? Kienet. Jinnna. Il-minit toqta, xaħat mil-kruwek, per eżempju, jew. Mas, eżgur, issa niftakar. Dikinar kien hemm ħafna ħsejjes fil-kuritur. U ma stajniex niffilmjaw, kull ħames sekondi li bdejna niffilmjaw, nisimgħu l-istudenti jgħidu. U vera kelli abtit noqtolhom. U tant konna irritati, kira tista' tgħidli, tant dejna nirritaw ruħna. Abżitt lek ta' vera. Illi għad titsilligil tu murder someone. Le, xkont irritat, orrejt, bost tek sarah. Imma hekk biss, le, le. Grazzi li Rewild Productions ta' dawk il-filmati, grazzi ħafna qalbi Jessica u l-ittim kollu, Levlin, Michael u Adrian. Ta' dawk il-filmati sbieħ li tagħna għandna logħba oħra issa ta' Salati Prezzjożi, Kira u Kerry, żewġ seħbiefa jeħdejja ħalli tilagħbu l-logħba llum għandna hawnhekk il-keeps. Kettle cooking, il-crips, tiju tamlu torri fuq xurxin, all right? Tiju tamlu kripsa, tajjeb bil-kripsa unek. Għadkom minuta ċans, għannek namlu a kompetizjoni bejnietkom. Fil-fat, minħajrba u koll il-prodotti Salati Prezzjożi. Minuta tal-qed issa, tlaqna bil-minuta, u rufet għal il-saqlawin, għax veret nibza minnom. Mela, importanti, ħalli naraw. Mela, ħares u l-kom ħalli jidru. Mela, itfa kripsa fuq xurxin. Min ħajamel l-itwal torri hawnhekk fuq sibtek. Kripsa. Hawnhekk qed għandna il-kalzetti mibdulejn ta' Melkim u ta' Ludwig. Niggarantilkom illi m'hawnx irwieħ ta' plaċerta. Ħalli nseħħilkom moħħox. Dew jibatulna n-nies li jaf x'irwejja hemm bil-kalzetti. Le. Mela! 24 sekondi ħaffu. Hija Kira, hija Kerry. Ħanraw minn se jagħmel l-itwal torri. Ina qribsa, ellum. Ina qribsa. Le. Ikkalma bil-mot, ikkalma. Ikkalmaw. Iktar ma tagħmlu u joqgħod jaqalkom. Skada l-ħin, daqshekk, ħanarawhom. Bla dubju, mela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Għamlet seba Kira għal-wahda. Dan huwa tagħkom xorta waħda. Mela, proset, Kira rebħet ukoll is-Salati Prezzjożi. Ħankun magħkom minnha ftit sekondi oħra. Ħankomplu l-verità jew sfida dal-waqt u għandna wkoll dal-waqt lil Stella minn Sada Stretta fuq is-sodda ta' sibtek u għandna wkoll sorpriżi li jibqgħu magħna. Lura maħna, infakkarkom illi għatanna, għaxaħna l-sfidi jisiru bil-serjeta, għatanna l-Melkim u l-Ludwig bil-kalzetta ta' xulxin. Tu applaus, indjuri għax baqaw bil-sfida sal-axħar u ħajibqaw sal-axħar ħanarawom, mela mekk għanna l-kalzetta ta' Ludwig li għata Melkim, orrajt, orjom l-oħra li muxtijak għal-indilu, pro xorta bil-stripes. U Ludwig għetna id-dilkom, għara l-program, jina ħjarna ħala għara l-program, pero muxin. U naħal oħra għanna l-Melkim kifet taraw emmek bil-kalzetta ta' Ludwig, ok? Istantukom biex taħslu għom u kol, tinkutaw xej lejla ħar, għalli, tinkutaw li kom kollox. Mela, ħankomplu bil-verita u sfida, din id-darba jmiss l-Ludwig illi għati il-verita jew sfida lil-min naraw. U ekku bħalissa taraw kwadrazzjoni tagħhom kollha ma nibdew Melkim. Jixtieq tiegħu l-Melkim. Jixtieq. Għandna lir-Rina. Jew inkella lil-Kira, lil-Kerry. Min se jieħu l-verità jew sfida? Innanna Dirjana, Rina! Ok. Mela, x'nażlu? Verità jew sfida? Verità. Verità? Ħadd tuġeb il-verità? Jew tagħmel sfida? Wejja. Ma nafx jien ma rridx nikkonvinċik ma bil tagħmel sfida sabiha għala xi sfida kellna. Nippruvaw. X'tagħmel? Fidejk. Lele nippruvaw l-sfida. Żgur? Alright, pruvaw l-sfida, mela. Inti għatli, ċifidi biex ikunu ċari. Mela, ħadraw l-sfida. Le. Mhux se jġolluk tinżażra bejn il-kalzetti, naħseb. Ej soħej. Ħajdilha? Tittimita għandna l-Manwel Akulina waqt li jsajjar. Manwel Akulina, taf minnu? Sallu għalih il-Manwel minn hawnhekk. Titti meta?
Manuel huwa popolari ħafna għall-aċċent tiegħu. Oxek. Taf kif inhu l-aċċent ta' Manuel. Għandek minuta ċans u trid timi tal-Manuel hija hawnhekk ħdejja kif jagħmel riċetta. Mela ħa naraw għandna attriċi brava, ġifieri m'għandix dubju. Fidejk tlaqna! Ara slim mara. Hawnhekk. Eżis tal-spettaturi, jiena lejla se nippreparalkom riċetta speċjali. Dina se tkun bil-biċċa salamun sabiħa li għandi quddiemi. Issa l-ewwel ħaġa li tidu tagħmlu taħstu ħasla jdejkom qabel tibdew tmissu din il-biċċa salamun. Imbagħad tqeduha fuq dix u magħha tippreparaw ftit basal, ftit tewm, ftit herbs, u mbagħad tagħmluha ġol-foil u tpoġġuha ftit ġol-form. Sada t-tant sa kem jisiru salamun, intom t-kistaw t-preparaw il-salad. Il-salad t-tkun bħafna ħas u ta-dam, u tamlu ħafna farid, pickles, insomma, zebbuġ, kapar. Bad, wara li s-siru salamun, t-ranġaw il-plat bħal ma naħob namel dejjem jiena, u tamlu il-salad edha ek, biex ma t-ħux ħafna post, u fl-axħar poġu salamun. Roset! Ħamtik bewsa! Mom, xalik, għattara! Għamletu għamleta tajba, insomma, għanna triċi bravissima għonek. Il-mertu għakollu taħħa. Unsellu għal-Manuel Aquilina. Li nafu koll li diħu ċajta. Mela, għankomplu fil-faddin id-darba imis lil-Fjona. U Fjona ħatati l-verita jew sfida lil nistennew u naraw. Tlaqna l-axħar waħda dina għanna ċazni labu jista' jkun li jaġid xi ħadd minnhom. Kif irid id-direttur, aħna hawnhekk miftuħin. Għal kulħadd il-logħba tagħna hija dik li. U ħadd ilagħba verità jew sfida. Ludwik! Tara tilkom jien mela. Ċatiħu, isma' minni? Le, sa verità. U sfida hija tal-aħħar. Sfida oħra. Inti tajt li ma tinfluenzax in-nies. Sfida? Sfida oħra. Sfida. Sfida oħra. Għajna hu kważ li sfidi weja. Illum ħa ngħidlek kell sfidi. U x'jafek? X'iex? Ma naħseb li toħodha ta'. Tit tagħmel erba' panini żgħar biż-żejt u tikollhom f'minuta biss. Owajma! Għandek il-ġuf tajba, eh? Okej. Mela, ejja ħalli mmorru hawnhekk għandna minuta ċans, ħa naraw ħadu bil-kalzetti illi biddel ma' melki qed ngħidlek illum ġejja tagħna. Mela, hawnhekk għandek hawnhekk għandek ara ix-chef Sana ta' James Cater ippreparaw lek kollox. Ġew hawnhekk għandek iż-żebbuġ u t-taħlita. Lesta ngħidu aħna t-taħlita tal-ħobż biż-żejt, għandek il-panin żgħar, ara noqgħu ħelwin żgħar, petit panin. Tisfaħħom hawnhekk u tikollhom. Alright, tista' taqbad il-panin u ż-żejt tagħmel erba' minnhom f'minuta. Tilqa' l-ħin issa tlaqna tistgħu tiġu ħdejħa li taraw ukoll bil-kalzetti u mingħajr. Il-ħin telaq issa. Telaq diġà beda. Li-petit pani. Alright, il-panin vera żgħar. Għax inwaqqaf fuq. Trid tikollhom, tistgħu ġibu lu napkin fil-każ ħalli. Ħalajtlek eh? F'gidma waħda ġifieri daw. L-ewwel waħda ġa ġewwa applaws! Proset! Għalli komplu għaddejjin bil-sfida. U jim li jom għaddejjin, ġifiri. It-tini. It-tini wahda ġewa, sanġibu għek fiexkun il-ma u kolti għuda xej. Le, nofsta ġewa. All right. Fadallek, sartant jħak jimla t-tilet wahda, xo għek indur, rittifel, jħak jimla t-tilet wahda. Mela, dal-waqt ħanaraw l-overall winners, minn għu f-tiċiħu għan għandek għamnek il-nakki. Dik it-tielet? Robo. Le, t-tielet, u dik għed-toddun. Le, fada l-oħra, t-tara. Kira, tenk, għax ta' kem mort, emmek, zvijani. Fada l-axar, ejja, l-axar ftit. Mela, skada l-ħin ma jkollok ta' mella, xek f-tem, la' erba. Wieħed, tnejn, tlieta. Proset! Mawx għalik! L-għom ba' ta' smuħom, ħol il-ma' dek l-ilma u kol emmek, korrajt biex tuħol il-ma' postok, Ludwik! Illum, mela, wasalna, jena nirigassakom ħafna li kontu maħna, vera ħad gos fil-kumpanija taqom, grazzi ħafna li Rewind, minfakarkom u koll li minna ufti tiħor, sen nil-taqa u koll ma' Evelyn Saliba La Rosa, wahda mill-imħuħ ta' Manuela, illi ħad tkun ma' Likla Tajba ma' Ġozmar, illi ħajsaqsi ħafna mistoqsi tu anka ħansurna fu rigward il-wilt il-ġdid taħħa u koll il-baby Jamie li ħanaraw u koll ħafna affarijiet li ma konniex nafu fuq Evelyn.
U kif ukoll għandna sodda ta' Sibtek fejn ħaniltaqgħu ma' Stella ta' Strada Stretta. Naraw ukoll minn wara l-kwinti ta' Strada Stretta x'jiġri u kif ukoll anke naraw xena esklusiva ta' Strada Stretta ta' nhar it-tnejn li ġej u ħafna affarijiet ukoll tinsax bla dubju għadha ikun hemm Manuela fuq TVM. Wasal il-ħin issa lid-direttur tagħna jagħżel l-overall winners dawk iż-żewġ persuni li ħajkkompetu fl-aħħar sfida, fl-aħħar logħba li għandna hawnhekk waqt Sibtek illum u dik il-persuna li nexxilha ġġib l-aktar voti kemm mill-udjenza u kif ukoll mill-bib tagħna hawnhekk tkun l-overall jew inkella ikun l-overall winner ta' logħba. Batana verita jew sfida. Fidejk direttur, ħalli tażilna daw żewġ persuni li għalik kienu l-iktar nies kompetenti, l-iktar nies forsi sportivi u l-iktar li kienu parti llum mill-verita jew sfida edizzjoni Manuela tlaqna. Suspans għandna l-Manuela Żgħira. Rina li għamleta ta' Manuel. Għandna l-Fjona li wieġbet il-verità damet ma tinħassel tliet tiegħek l-iktar. Għandna l-Kerry, il-ħabiba kbira ta' Manuela, Ludwig li għadu bil-kalzetti ta' Melkim u l-Melkim għadu bil-kalzetti ta' Ludwig u li għadu bil-ħobb iż-żejt f'ħalqu. U żewġ persuni huma dawn Melkim u Ludwig! Closet! Ma kellix dubju, għad ma jħu għalih, ma kellix dubju. Ejju ħat il-abu l-axħar loba, l-axħar loba tibżax, jista ħalli batu għom id-dar bil-regali, u law, grazzi għal-mezawda Milano, bil-kalzetti, ovvja. Mela, ħat il-abu l-loba tal-mezawda Milano, jittu ta' għamlu għadan, illum il-ġurnata daħlet il-moda tal-nail polish u kullħat jibda jagħmel kulur differenti fid-wiefer, inti ħaturi li ma jtixtieq, inti ħaturi li ma jtixtieq u ħataħdmu fuq xulxin f'minuta. Ħad tagħmlu l-iktar qiegħed kreattivi, kreattiva u tagħżlu n-nail polish bil-kulur tagħkom. Jiġri għażlu l-iktar nail polish kreattiv tistgħu tbidlu bil-kuluri għandkom hawnhekk il-xelta tal-kuluri fejn qed tista' jagħżel, għandkom in-nail polish hawnhekk u għandkom minuta ċans. Tajjeb? Tlieta, tnejn, wieħed, il-minuta, titla issa, tlaqna, fl-istess ħin, tidu tagħmlu lid ta' xulxin, mela. Tink proset. Ebdew għax għandkom minuta ċans biss, ok? Jiġifieri importanti li hemmhekk diġà issu spira. Melkim. Fetaħtulek? Okej, ħaniftaħomkom. Titħaffef hemma. French manicure. Qed niftilkom in-nail polishes kollha. Għanna bil-mot, intlejtin nasaqqa bil-kom. Għarra ma tħammiġniġ. Lele ma tarax. Issa fejlek, bil-kalzetti taħatti juħor. Bil-ħobż bil-żejt fuq il-qmis. Issa fejlek, u bat uqot għalija. Mela, 20 sekonda. Zommu dejkom sewet najdilkom. Vera, ma tinqalawx, eh? Tinqalaw biex tirrextaw, vera bravi, imma fid-wifer, vera ma tinqalawx. Mela, fadal l-axħar 10 sekondi. Fadal 7 sekondi. 5 4 3 1 0 Mela, ħalli naraw moħkom hemm l-udjenza u anke intom ukoll. Mela, għamna French manicure alla tara French manicure alla Ludwig. Mela, u dan huwa ta' Melkim. Itnej ħallitu da barra, iskom, ma nafx għal-pel, bi ħallitu barra. Mela, din hija li jt li għamel Ludwig. Minn ħarċafċaf għal-wed ma ċafċafx għal-liħor, ħalibdew għal-Ludwig. Tajba wk. Din li hija li jt li għamel Melkim. Oh, miskina fosta. L-overall winner, edizzjoni Sibtek, goes Manuela, verita jew sfida, jerbaħ Melkim! Rosen! Memx tagħmel imma għall-inqas ġejt it-tieni post, mela, postkom, nirringrazzjakom ħafna. Grazzi tal-isportività tagħkom, ħalat ir-rigali lilkom kollha, fil-fatt intom kollha ħadtu rigal mingħand James Caterers, grazzi ħafna lil James Caterers li jagħti rigali lil kulħadd. Grazzi mill-qalbi wkoll lil Sur James u lis-Sinjor Michel Barbara. Għandkom ukoll Vitamin Water Black, rigal Mant Romano Kassar u kif ukoll għandkom il-package ta' ċikkulata ta' Hershey. Grazzi lil Dylan's House of Candy dawk ir-rigali huma kollha lkulħadd. U mbagħad għal Melkim, l-overall winner. Għandek daw ir-rigali kollha, għandek iklaminant ir-razzett l-antik.
عندك رجالي من عند الفود باك غراتسي للجيمس كيترز عندك الفود باك بريبارات ولاستاليك عندك كل كتيب تاريشتي غراتسي للتاردنت كو وفيوروتشي عندك كل فيتامين ووتر بلاك غراتسي للأكواتس ليميتد فويها من عند بول اند ووترز دي برفيومري كود زيرو هير انتربيترز عندك البروتوتي تاشار عندك كل باكيج غراتسي ديتا هيرشيز غراتسي للديلينز هاوس اوف كاندي عندك الشوكولاتة عندك كل Pizza Petrus oħra, grazzi lill-Pizza Petrus, għażel li matrit Maltija kapriċċjoża marinara special tuna. Maltija, sa. Maltija wkoll, proset, għandek Maltija Messikana, ma niftakar. U għandek ukoll il-prodotti Kazamija, all right, biex tkaħsel il-kalzetti. Ok, grazzi ħafna li kontu magħna, nawguralkom, grazzi lilkom, applaus kbir, l-atturi kollha ta' Manuela. Tinsewx għada wara l-aħbarijiet ta' Tminja fuq TVM. Ħallurukom se jiġri waqt dan sibtek fadalna ħafna affarijiet is-sodda dal-waqt il-VIP House ta' Tiziana Kalleja l-ikla tajba ma' ħadd ħlief Evelyn, Saliba La Rosa, insomma, dan huwa sibtek. Ħankun magħkom ftit sekondi oħra.